Xtaqt insemmi il-qawwa ta' drawwa. Tajjeb, ħan nipprova nagħmilha sempliċi kemm jista' jkun. Meta aħna nidraw oġġett ikun diffiċli biex naqtawh. Kemm ħażin u anke tajjeb għal grazzja t'Alla. Jiġifieri jgħidu illi aħna rridu 21 ġurnata konsekuttiva, tliet ġimgħat, li nagħmlu dawk l-affarijiet illi nafu li nixtiequ li hemm bżonn nagħmlu, għax meta nagħmluhom għal tliet ġimgħat konsekuttivi, hemm tendenza qawwija illi aħna nżommuhom, illi nidrawhom. Tajjeb, qisu bħal dak l-ajruplan illi għal-bidu l-pilota tellaw daqsxejn minn fuq ir-runway u mbagħad fl-arja, mhux għax nifhem ta' ma milli jgħiduli, il-pilota jkun fuq autopilot jgħidu. Ġifieri l-ajruplan ikun programmat waħdu in inverted commas. Tajjeb, u moħħna jibda jagħmel l-istess. Naħseb aħna naqbduna illi ngħid għandi drawwa dejjem nagħmel hekk fil-għodu, issa nagħmel hekk, issa kważi qas taħseb tibda tagħmelhom u tgħid tara. Għamilthom. U xi drawwiet għandna bżonn illum. X'qawwiet ħajtuna daw id-drawwiet illi l-ewwel qabel kollox nirrealizzaw illi jekk hemm issue jekk hemm problema illi aħna nistgħu nagħmlu xi ħaġa fuqha. Mela. It-tajba qedaw u nixtieq il dak li jkun jiftaħ naqra widnieh. Kif nafu u forsi qed nisimgħu aktar ta' spiss, huwa stmat illi fi-2030 fl-2030 wieħed minn kull tlieta Maltin ikun obeżi. Mhux overweight. Ġifieri mhux daqsxejn żejda. Obeżi, jiġifieri f'riskju ta' saħħa aktar. Tajjeb. U ironikament, waħda mill-akbar biżgħat tan-nies mad-dinja kollha di hija li jew li jmirdu jew imutu. U tgħid li l-aħwa xi dwejjaq illum għadu ġej l-East, għadu kemm għadda l-Easter kif il-marelli qed issemmilew l-affarijiet. Ħalli l-ewwel inkunu aware, inkunu konxi tal-problema. Importanti li nkunu nafu. Is-sabiħ tagħha qedaw. Issa li għaddew il-festi u kull meta jgħaddu l-festi joqsu l-iskużi. Issa nista' ngħid ħa nifoka fuq innifsi. Għax dak li ħa nagħmel għalija ħajkun tajjeb għall partner tiegħi, għall mara, għar-raġel, għat-tfal, għal min jieħu ħsiebi, għal min jieħu ħsieb jien, eċetera. Għaliex? Għax bl-Ingliż jgħidu Silvio, no man is an island. Ħatmu sulu u dak li jagħmel ma jaffettwax il-ħadd ieħor jew ma jaffettwaħx. Dak li nagħmel jien ħa jaffettwa ta' madwari. U liema drawwiet ħa nenfasizzaw li nibdew illum. L-ewwel qabel kollox. Id-drawwa illi fejn nistgħu, dimenti li m'għandniex kundizzjoni bħal pereżempju it-zokkor, tajjeb illi ma neħdux l-insulina, jew inkella forsi anke xi history ta' eating disorder, waħda mill-aqwa drawwiet, speċjalment għal wara l-festi, huwa is-sawm, l-intermittent fasting. Tgħid li sawm għadni ħireġ mir-Randan, huwa tip ta' sawm differenti illi kif semmejna kemm il-darba li nimmiraw illi jekk jista' jkun nagħmlu 16 sija konsekuttivi illi fihom ma niklux dak il-ħin, però inżidu fl-ilma still jew ilma sparkling, kafe iswed, te iswed, mela xarbiet illi huma bla zokkor u bla ħalib. Tajjeb, dak ħajati tindifa. Il-ħalib jaffettwa fis-sawma iva, Silvio, mhux għax il-ħalib huwa xi ikel ħażin, hemm min ma jaqbilx miegħu bħal kollox fil-ħajja. Imma forsi ftit ċaħam? Le, għax hu bħala dairy product għandek min huwa intolleranti għalih jew sansitra allerġiku għalih ġifieri dak suġġett ieħor. Però waqt is-sawma aħna ħanejnu l-ġisem jitnaddaf. Ġifieri anke għal min minna forsi kiel il-figolli aktar mis-soltu, kiel il-ħelu l-affarijiet u l-bajt insomma aktar mis-soltu. Tindifa tajba għal-ġisem hija illi inti taddih minn perjodu ta' sawm ta' 16 sija konsekuttivi fi 8 sigħat l-oħra fil-ġurnata li missek tikol. Ngħidu aħna jekk inti tikol bejn nofsinhar u 8 ta' filgħaxija għal mod tal-kelma, ħadd ikol ikel illi huwa naturali kemm jista' jkun. Li meta taraħ tarfu. Ikel illi tara dan xi darba kien ħaj. Ġifieri pereżempju titkellmu fuq ħaxix, frott, laħam, ħut. Xi darba kien ħaj mhux tgħidha x'inhu hawn. Da magħmul fil-laboratorju. U xorta titqassam fil-ġurnata dawk it-tmien xorta titqassam. Fis-sens li għandek min jikol żewġ tiklitu sew. U mhux hekk noqgħod ikol ħin kollu. Mhux hekk. Mela għandek min jikol eżempju fuq darbtejn, għandek min jikol fuq tliet, għandek min jikol 4 porzjonijiet żgħar. L-importanti li dak li għandna nikluh. Għax il-vitamini, il-minerali u l-kaloriji tal-ikel huma kollha importanti biex aħna nħossuna nidru u naġixxu sewwa. Għax jekk noqgħod ġurnata wara l-oħra ma nikol xejn u dan huwa żball komuni ieħor, mela hemm differenza kbira bejn sawm, bejn fasting u bejn dak li jgħidulu starving li ma nikol kważi xejn ġurnata wara l-oħra. Dak mhux tajjeb assolutament u dak jista' jiżviluppa problemi oħrajn jew problemi għar. Milli bniedem ikun overweight tajjeb. Mela aħna ħanħallu ħin apposta sajmin, però fil-ħin ieħor ħaniklu dak li għandna niklu
Idealment fuq parir ta' nutritionist jew dietitian kwalifikat, għax da jkun jafna jew tafna aktar, għab naqra mis-soqsijiet li jisaqsuna, u dejjem nirrepetu, imma ma jew qatt nirrepetu Silvio, kemm importanti l-eżerċizzju nofsija kollox imqarta biżejjed darbtej, forsi anka 3 fil-ġimgħa. X'eżerċizzju? Eżerċizzju illi nieħu gost nagħmel, number 1. Eżerċizzju illi nimmaġinani li nibqa' nagħmel għattul ta' żmien. Mela għenut li, pereżempju, xi ħadd jgħid jiena ħammur nibda nom. Imma ġan għafni ħej, jiena mmur nom darba darbtej u niddejja. Mela tmurx tom mill-ewwel. Sib xi ħaġa tieħu gost tagħmel. Moħħtok ma' ħabibtek tmur ġo grupp fej idealment anke jkun hemm coach li ħajajdilna jew tgħidilna x'ħa nagħmlu kif nagħmluhom u jdulu magħna biex jew qed nagħmluhom sew. Kun hemm il-mużika l-arja kondizzjonata. Għażel inti x'tippreferi. L-importanti li żomma għax hemm ħafna qawwa fid-drawwa. Proset tas-sew, Għamilt il-ħin diġa. Għax ma taqax. Tellerita. Jien ma daqqatajn qed nara l-ħin naf li għaddew 10 minuti allura. Proset. L-appell għal dawk li dejjem ħajibdew se jibdew ħalibdew id-dieta għax qed niżaqqa. Trid tibda x'imkien u xek. Kif? Għax il-kuraġġ. Proset, Huwa Silvio. importanti ħafna ġifieri. Proset tassew. Fil-fatt il-maġġoranza għad-dinja qiegħda x'imkien hemm fin-nofs. La kuntenta bija nnifisha u laqqas imdejqa ħafna qegħdin x'imkien lejn nofs. U iwa hawn min war minni, u iwa stajna konna għar. Nifhem ir-raġunament illi inti tapprezza li għandek u tgħid tikkrea naqra kuntrast tgħid kemm jiena mbierek, kemm jiena fortunat li twilit Malta. Mhux f'xi pajjiż laqas biss għandhom ilma jew xi jieklu u tajjeb li tapprezza naqblu. Imma jekk bniedem verament ilu jtella u jniżżel illi jixtieq jew wasal il-bżonn li jagħmel bidla, irid jiltaqa' naqra miegħu innifsu. Joqgħod 5 minuti bil-qiegħda Silvio. Għal saħħtu stess. Għal saħħtu stess, għad-dera, għal kif iħossu u jikteb jew tikteb isma' x'inhu jdejjaqni llum. Il-ħwejjeġ mhux jiġuni, qed inħossni għajjiena, il-pilloli żidhom lit-tabib, qed jgħidli isma' jekk mhux ħatamel xi ħaġa ħajkollok tagħmel operazzjoni. Dik hija iltaqa' miegħek innifsek. Forsi tajt qed ninkwita aktar, mhux qed norqod sew bil-lejl, mhux inqum tajjeb filgħodu. X'inhi huma x'inhuma iktibhom battal-listonku fuq dik il-karta. U mbagħad l-isbaħ waħda. L-iktar waħda li toġobni. Ħadd immaġinak illi għaddew Silvio 3 xhur, 6 xhur, sena. U ħat ikteb kif ħat ħossok. Mela darba mhux ħanejt nixtieqni nkun ħafif, nixtieqni jiġuni ħwejjeġ iżgħar, imma ħatajt isma' jekk jiena dik il-karta issa qed niktibha 6 xhur oħra. X'qed nikteb? Qed nikteb jiena enerġetiku, jiena qed joqogħduli l-ħwejjeġ puliti, jiena għandi ħafna saħħa, jiena qed norqod tajjeb bil-lejl, jiena qed inqum tajjeb filgħodu. Trid literalment tesperjenza isa ħolma. Mela inti f'dik il-ħolma tiegħek fl-aħjar tiegħek. X'ħadd ikteb kieku, x'ħadd għid, x'ħadd immaġna li qed jiġri Fil-verità ħafna affarijiet nagħmlu hekk għax aħna nkunu naraw x'sa jiġri fil-futur, allura aħna nippjanaw jisna. U hemmhekk Rebekka fejn jeħlu n-nies li jixtiequ. Dik hi. Aħna importanti f'distenzjoni tal-karta nikdbu jiena kif qed nimmaġinani li jien mhux li nixtieq għax da qed nimmaġinani li qed niktibha eżempju 6 xhur oħra. Matteo, 9 xhur oħra. ringrazzjak ħafna. Grazzi lilkom. Pariri sempliċi huma tajbin. Grazzi. Aħna l-daw in-nies inġibuhom biex nitalmu. Ekku. Ukoll, ġifieri inħeġġiġkom illi mhux biss rajna imma rridu natwaw ukoll. Għamilna, prosit. Mill-informazzjoni naqbżu għall-azzjoni, għax l-informazzjoni waħedha ma tagħmel xejn, tista' timmotivak, imma l-azzjoni li inti tikteb fuq il-karta li ħadd mexxik il-qudiem. Grazzi ħafna, u ngħaddu għall-promo biex mill-promo ngħaddu għall-kċina u naslu wkoll għall-eluq tal-programm tagħna. Grazzi Matteo. Grazzi lilkom. Grazzi ħafna.